Għal 11 xahar konsekuttiv reġgħet kienet irreġistrata żieda fin-numru ta' turisti li żaru pajjiżna. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kkonfermat kif iż-żieda għax-xahar ta' Novembru kienet ta' 3.1%. F'Novembru kienu iktar minn 103,000 it-turisti li ġew Malta, mill-maġġoranza assoluta tagħhom jagħmlu dan għal raġuni ta' btala. Żdiedu wkoll l-iljieli li t-turisti għaddew f'Malta. Meta wieħed iqabbel Novembru ta' din is-sena ma' dak tas-sena li għaddiet, iż-żieda kienet ta' 3.7%. Dan ifisser li f'Novembru it-turisti għattaw f'pajjiżna total ta' 779,000 lejl. Żdiedet ukoll in-nefqa tat-turisti li f'Novembru kienet stmata madwar 80 miljun euro, żieda ta' 4.1% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dawn l-aħħar statistiċi jfissru wkoll li mill-bidu tas-sena it-turisti li żaru pajjiżna kienu jammontaw għal 1,650,000, żieda qawwija ta' 8% fuq l-istess 11-il xahar is-sena li għaddiet. In-nefqa mit-turisti f'dan il-perjodu laħqet il-1.5 biljun euro, żieda ta' 6.2% fuq is-sena li għaddiet.